Hello, kulħadd il-mistednin li għandna llum magħna għandna lil Miriam, lil John u ovvjament Jiena mhux mistiedna. Eżatt lill-Lemma. Hekk dan huwa t-tielet programm tagħna ta' din is-sensiela fuq it-tagħlim soċjali tal-Knisja. Wara l-introduzzjoni tal-ewwel wieħed kellna t-tieni programm fuq il-prinċipji ta' tagħlim soċjali tal-Knisja. Kien hekk programm ftit ġenerali fuq dawk li huma assisin, dawk li huma l-pedamenti ta' tagħlim soċjali tal-Knisja. Illum ħanitlu naqra iktar fil-konkret. Naqra iktar isu f'ixju li ħadd teffettwana u qed teffettwana kollha kemm aħna l-ixju tal-ambjent. Però qabel ma nibdew niddiskutu, John, Miriam, forsi tgħidulna xi ħaġa fuqkom x'qed tagħmlu bħajjitkom u anki mill-liema grupp intom tiġu. Mela jiena John, qed nistudja l-MCAS Creative Media Production, wasalt it-tieni sena. U nagħmel parti mill-organizzazzjoni ta' taslima tal-oratorju ta' Salesjani. Hemm tliet oqsma bażikament u jien forma parti minn taslima, kont student Xavier College, imma imbagħad persuna noqgħod viċin iddeċidejt li nimxi lejn taslima. Niforma f'organizzazzjonijiet varji ġewwa fil-gruppi varji ta' taslima stess, fosthom waħed minnhom huwa il-grupp tal-ambjent. U kemm ilek jiġifieri sa l-oratorju? Ili minn 2010. 12 years. Iktar minn nofs ħajtek jiġifieri. Plus Xavier College qabel jiġifieri 3 kwarti minn ħajtek. Kwarti minn ħajtek, b'xi mod mas-Salesjani. Tajjeb, thank you, Miriam. Jien nistudja Physics, Medical Physics u Radiation Protection l-Università. Għada second year. Xi involvi da, skuża l-ignoranza, Radiation Protection? Għandi l-aspett tal-physics li it's the study of physics. Medical Physics fej jidħol għandek Radiation Oncology, Nuclear Medicine u it-tirat waħda u NCHNE. All right, musa ngħidu lecturers. Nobody needs to know. Eżatt. U Radiation Protection, jiġifieri, it's the aspect ta' meta jkun hemm kamra l-isptar fejn għandek MRI machine u da tip ta' affarijiet, għandek is-safeguarding li ir-radiation u l-iżgod u hemm il-protection kollha li hemm bżonn, so hemm il-ħġieġ kif suppost, hemm il-ħitan kif suppost tal-affarijiet. And I can go in any one of the 3 areas. Nice. Għandek waħda li toġbok l-aktar. Physics. Jo physics, aha. Ukoll bħal John nagħmel parti mill-oratorju ta' taslima. U l-istess bħal John edam miegħu fl-environment team. U ilem mur issa 10 snin, give or take. Tajjeb, u kemm qegħdin hekk bieħed ieħor żgħażagħ hekk fl-oratorju ta' taslima fejn? Teknikament ivarjaw, ġifieri dawk in-nies li jiffrekwentaw kuljum maximum nilħu l-20 sakemm ma tkunx eżempju weekend jew hekk. Però reġistrati speċi li ħajkunu membru xi darba oħra jesu hemm naħseb qegħdin qrib Ħamsin school. U fis-sajf tagħmlu xi attivitajiet? Fis-sajf ikollna attività wkoll ta' summer school. Tkun ħafna aktar naħseb għas-summer school. Iva, bħalissa qegħdin numri kienu qegħdin xi mija sal-biera. 100 participants, sissa. 100 participants, not Plus the leaders. Not the leaders, Exactly, excluding the leaders. Estra. Nice. Prosit. L-ambjent? L-ambjent. X'inhu l-ambjent? X'inhu l-ambjent? Meta ngħidu l-ambjent, l-ewwel netek, x'tifhmu intom meta ngħidu l-kelma ambjent? The first thing that comes to mind hija quite literally l-ambjent like is-siġar u hekk. Anke l-annimali li hemm, anke aħna li in the environment. People living beings. Aha. Efem, naħseb ħaddita kollha efem. Included il-kollha. Ma tantx hemm xi żid efem l-aspett kollu li kull ħaġa li ħajja u kull ħaġa li speċi toħloq nifs u tista'
tipproduċi ħaġa lid-dinja. Purely għax hija parti isum is-sistema u mingħajrha ma tistax tgħix. Waħda mingħajr l-oħra ma tistax tgħix. Ġifieri naħseb inti semmejt kelma importanti sistema. Ġifieri meta aħna nitkellmu fuq l-ambjent hemm ħafna ovvjament komponenti jisu li the living beings which make up the environment, imma dawwa kollox huwa hija sistema, ġifieri kollox huwa connected in a way. Ma nistgħux nieħdu a living being, inkluż il-bniedem, in isolation. We are connected to other living beings, to a natural environment, etc. U di niġu jisu għal-bidu ta' diskussjoni anke fejn tħol it-tagħlim soċjali tal-Knisja. Di l-Papa jenfasizza ħafna, jiġifieri li aħna iva anke bħala nsara ngħidu li l-bniedem maħluq xbija Alla, so sa ċertu punt għandu ċertu importanza speċjali fil-ħolqien, però mhuwiex waħdu. Dejjem naraw il-bniedem f'kuntest usa, ġifieri il-ħolqien, u l-responsabilità tal-bniedem hija wkoll li jieħu ħsieb, li tieħu ħsieb dan l-ambjent ta' madwaru, to care for the natural environment. Just the natural environment? No, for the environment, I would say, for the environment. Da dejjem nagħmlu aħna din missjoni, di responsabilità ta' kura li għandna għall-ambjent. Taħsbu nibdew minn Malta, għax inkella taħsbu aħna nħoduha bis-serjetà di responsabilità? Not really. Għal-inqas fajnejja personally ma naħsibx li nħoduha daqshekk. Għal-inqas jew kellha ngħidu li nixtiequ nħoduha daqshekk bis-serjetà, imma meta mbagħad niġu għal ċertu fatti u hekk, anke meta taqla siġra li ilha hemm 100 sena u mbagħad tħawel waħda li għadha tikber hekk għandha 10 snin mhix ħadd tagħtik l-istess ammont ta' ossiġnu. So it's l-idea ta' one will replace the other. U da it's flawed, so meta ngħidu li nħoduha bis-serjetà jisu ma npoġġux u nagħtu ħinna biex ġenwinament nieħduha bis-serjetà. Isu hemm distanza bej ix-xewqa jew dak li ngħidu bil-kliemna u l-fatti u d-deċiżjonijiet konkreti. By the way, ġifieri fil-istudju li konna semmejna fl-ewwel programm, l-istudju li għamilna mad-discern fuq x'inhuma l-issues l-iktar li konċernaw iż-żgħażagħ, l-ambjent kien ħareġ bħala t-tieni l-akbar concern. L-ewwel wieħed kien is-saħħa u dal-istudju sar fi żmien il-pandemija, fl-qel tal-pandemija jgħidu hekk, ġifieri ovvja li kien ħajjiġi l-ewwel wieħed. Ġifieri ejja ngħidu kważi l-ambjent huwa topmost bħala concern u mhux għaż-żgħażagħ biss, jekk issaqs in ġenerali, ġifieri kważi minn livell politiku l-isfel, kulħadd jgħid li l-ambjent għandu jkun huwa priorità. Nifhem jekk taffettwa l-ambjent ukoll qed taffettwa s-saħħa tal-bniedem, ġifieri goes hand in hand, allura naħseb. Ma jiena mistoqsija hija aktar fuq dak li qalet Mirjam. Jekk kulħadd jgħid li l-ambjent huwa priorità, imma mbagħad inħarsu madwarna nqum filgħodu kull darba nindunaw li fil-fatt mhuwiex. Għaliex taħsbu intom bħala żgħażagħ li hemm qisu distanza bej kważi x-xewqa u jew ir-retorika dak li ngħidu u kif inġibu ruħna, inkluż aħna għaliex hemm għaliex qisu distanza. Ifhem, l ħaġa naħseb bej il-kliem u l-fatti. Hemm il-frażi nifisha ġifieri hemm bej il-fatti hemm baħi jimkumbatti. Però naħseb in ġenerali isu sa ċertu punti għanaqad fl-istessin diffiċli li taqbad tgħid tieħu azzjoni fuq xi ħaġa jew tieħu stand fuq xi ħaġa u tgħid li ħatibqa' mixi fuqha. Fis-sens ta' jiena jekk qabel kien ikollna sħana ma nafx f'Ġunju, Lulju, illum il-ġurnata dejjem beda joqrob iktar il quddiem. Saħansitra jekk inħarsu lejl is-sena. So diġà sajf mexa il-quddiem. Allura mingħajr ma trid speċi
l-ewwel option tiegħek hija ħanix l-AC. Speċi qed taffettwa l-ambjent għax tix l-AC speċi xorta qed tagħmel ħażin imma fis-sens tibda tgħid huwija isu ħadd ieħor jħossibha dik jew speċi allura jkun hemm isu dik l-astinenza fejn tgħid minflok ma tgħid ara ħanħalli ħaniddobba bil-fan biss jew tgħid jiena fana nsib xi ħaġa oħra li nista' nagħmel tara li iktar waħda konvenjenti għalik x'tista' tagħmel biex ġest taqbad u tgħid Isu nuqqas recognition naħseb, isu minn qed tgħid int bejn li qed nagħmel jiena u l-konsegwenza fis-sens li qed inħoss isħana u xell AC imma ma narejx daqshekk malajr il-konsegwenza ta' li qed nixel AC u qed inżid l-emissions therefore ħadd terġa' tiżid isħana. Isu naqawis conceptual sa ċertu punt. U hija isu far removed from my action, ġifieri mhix direttament. Ġifieri mhux in a way jekk jiena nistart l-karozza. Rajt l-exhaust ħireġ. B'xi mod l-exhaust ħireġ naf li l-exhaust ħireġ. Jekk jiena xelt l-AC, mhux qed nara l-carbon dioxide waħda jiżdied fl-atmosfera. Ġifieri hemm ċertu azzjonijiet fejn diffiċli naraw eżattament l-impatt tad-deċiżjonijiet tagħna. Però John għal xi ħaġa importanti wkoll, qisu dejjem inħallu f'idej ħadd ieħor. Di naħseb huwa punt ukoll interessanti u forsi ftit inkwetanti wkoll. Daqqa nħallu f'idejn il-ġenituri, daqqa nħallu f'idejn il-papa, daqqa nħallu f'idejn il-politiku. U vera li hemm responsabilitajiet differenti, ngħiduha b'mod ċar. Ġifieri with great power comes great responsibility, jgħid Spider-Man. Great guy. Cheers. Allura min għandu iktar poter, min għandu iktar autorità, il-President ta' Amerika, għandu iktar possibilità li jbiddel l-affarijiet minn Markakija Malta. Naħseb kollha nagħmlu mhux hekk. I would hope so, to be honest. Fl-istess ħin, hemm l-estrem ieħor, jidu li ngħid mela jien ma nista' nagħmel xejn. Intom tarawha di fost iż-żgħażagħ qisu din l-attitudni ta' u jien x'nista' nbiddel. Għax meta tara people in power li mhuma qegħdin jagħmlu xejn, qisu jew aktar milli mhuma qegħdin jagħmlu xejn, aktar it's Not enough. Not enough, And there's a build-up of frustration ta' asuma mumma din jamlu bizzejiet, jien nissaħan kun dik li għax armejt il-plastik fej suppost, mela jew waqaft nixtri l-plastik, ħan kun qed nagħmel daqshekk ta' tibdil, and it's very easy to take the easy way out and go. Not even the people in charge are caring, are putting in that extra effort, then why should I be putting in that extra effort? Imma, I mean, at the end of the day, like, aqbad waraħħa b'mod naqa' selfishly. Anke intrittejx fuq din-dinja, so there are people that you care about li hopefully tkun tixtieqlhom il-ġid, so it's that little extra effort fejn tgħid minn hawn minn hemm forsi jgħaddet iżin aktar milli anke jgħaddi dak il-messaġġ. If one person, it's a chain effect. If one person starts to do it and you affect two people, those two people can affect another two people. I mean, I think there's a bigger investment as well on the level of young people because you're going to be living on this earth longer. Fis-sens li il-konsegwenzi jaħana rom il-konsegwenzi tal-jett nagħmel jien sooner or later, ġifieri next year to 5 years, imma Kudġinu Willi għandu 15, dejjem itsemmi lilu, ma Kudġinu għandu 15, he has a lot more at stake than me, għax għandu fadallu aktar żmien f'd-dinja u jisu aktar ara liħ, ma nafx hekk tagħmel sens għalikom, taħossu għandkom jew? Infi fad vera naqaħazin, meta nibda nisma' b'daw l-annimali kollha jiġu extinct. I'm like, nishtiq li kolli tfal, hopefully xi darba. Imma I'm like, it's a pity, għax ftit minnhom innexxi li kellu l-opportunità li ħaqtu mort narhom.
And I'm like, mhumiex ħajra. Fl-istampi ħajra, Fl-ħajrawhom fl-istampi, and I'm like, ftit minnhom they're like the classic animals ngħidulhom jiena bħal pandas u hekk. And għalija it's very heartbreaking il-fatt li realisti qegħdin naraw qudiemna day to day dawn l-annimali kollha jmutu as a result of There is a loss which is taking place li ċerti affarijiet, ċerti speċi kif qed ngħidu la darba nitilfuhom pratikament. Daqshekk, jiġifieri is-sitwazzjoni hija mingħajr ma nkunu drammatiċi, ma kultant forsi tajjeb li nkunu ċari u ndunaw bis-serjetà ta' sitwazzjoni, jiġifieri naħseb dak li qed inti Mirjam huwa ta' valur kbir għax I think we should be grieving as a world is we're losing something. And through our own actions. Nista' nirrepeti, tort tiegħi ħadd ma jista' jgħid tort tiegħu biss, imma tort tagħna bħala komunità ta' bnedmin fl-aħħar mill-aħħar. And through our actions we're losing biodiversity, we're losing these species. U di jisu għal dejjem din it-telfa. U inti semmejt kelma, nerġa' niġi għaliha, caring. Jiena naħseb li fl-aħħar mill-aħħar il-kriżi tal-ambjent b'mod ġenerali hija kriżi ta' crisis of care. Allura x'taħsbu li għandha tkun ir-relazzjoni tagħna mal-ambjent jew natura jew it-tnejn? Personally, għalija, I think it should be, bħalma semmejt qabel, should be one of care u anka respect. Għax, if we don't care for it and respect it, eventualment it's gonna run out u aħna ħambatu. Għax we, at the end of the day, need it. U għanna bżon nissiġar biex nkun nistaw nieħdu l-ossiġnu. Minna l-ossiġnu, nistax nieħu nifs. So, you know, għalġo kaxxa. So, jien fi fat bellaħna naqa, għax I'm like, wela, għanna bżon nissiġar, qed ngħidu li għanna bżon nissiġar. Għaw Malta għanna a lot of health issues wise azma u dat tip ta' affarijiet. Mental health ukoll, jekk ma jkollokx. Eżatt. Xi ftit spazji miftuħa li tħares lejn l-aħdar tirrileksjak jekk ma jkollokx. No, then cities are headaches, then buildings are headaches. Literally. So, allura it baffles me how kif we shift from care and respect to x'tista' tagħtini constantly. Fat kont saqsik x'inhu ma tista' tagħmel il-kontrast kieku eżatt. Ftitilu kont qed nitkellem ma' xi ħadd u ishom approvaw proġett mill-Unjoni Ewropea. U kienet interessanti għaliex il-diskursa ta' kollha kienet li ħajamlu biċċa ġnien u bankijiet fejn jkun hemm open space u ħajnaqsu 10 parking spaces. Diskussjoni kollha tan-nies kienet ħatnaqqas 10 parking spaces. Ma kienitx il-laħwa minn ħankabru 10 siġriet f'post fej bħalissa mimli bini ma kienitx l-effett ta' ma nafx 50 sena oħra meta di s-siġra tkun qed tagħtik biżżejjed ossiġnu li short term ħafna għandna bżonn parking space illum. Eżatt. Ġifieri dak li hu ftit iktar long term u eċetera u l-effetti tiegħu kif edna qabel mhux daqshekk immedjati dak nagħtuh importanza inqas jew xejn. U fl-istess ħin di tal-relazzjoni tagħna man-natura mal-ħolqien. L-ħardarba kont qed nara dokumentarju laqatni għax kienet fuq il-wild il-national parks tad-dinja eċetera u vera kien sabiħ u kienet titkellem il-dokumentarju kienet jispjega the loss of biodiversity li qed isseħħ mad-dinja kollha. U fl-aħħar tad-dokumentarju isu l-konklużjoni kienet għandna noqogħdu attenti nieħdu ħsieb il dawn l-ispazji. U raġuni prinċipali li poġġa kważi dan id-dokumentarju kienet għandna nieħdu ħsiebhom għax f'dawn il-foresti, f'dawn il-spazji jista' jkun hemm xi mediċini
li ħajservu għalina. U vera laqtitni, għax vera dak li qed inti n-natura fl-aħħar mill-aħħar aħna għandna bżonna. Imma jiena nsib diffikultà meta qisu l-punt prinċipali għalfejn għandna nieħdu ħsieb in-natura u għax għandna bżonn aħna. Għax qisu dejjem iddur fuqna, dejjem iddur fuq il-bżonn tal-bniedem. Jiġifieri jekk għas-saħħa tal-argument hemm xi ħaġa, hemm speċi li as such minn għalina. Aħna m'għandniex bżonna, it's okay to kill it off. That I find a bit worrying, a bit troublesome, għax nirrepeti qisu dejjem fl-aħħar mill-aħħar iddur fuq il-bniedem. Which is true, kif qed inti huma fatti daw fl-aħħar mill-aħħar jekk aħna nkissru n-natura aħna ħambatu. Imma l-bniedem qisu ma jasalx biex jara li hemm valur fli nieħdu ħsieb. Anki xi ħadd by the way, di tot tal-bnedmin l-oħra. Anki jekk mhux se jkolli vantaġġ personali jew bħala grupp. Just cause, tipo. Just to see the value tal-każ tal-ambjent jew tal-ispeċi in itself. U mhux nsaqsi imma x'żvantaġġ ħajkun. Why does it have to be always about us? That's my question. Kien hemm kumment l-aħħar darba, kombinazzjoni qalu l-ħija, għalli malli tasal il-ġurnata fej is-siġra jekk naqtaw għattina l-flus. Mela kulħadd ħajprova jara minn fej ħajibda jħawel is-siġar kull imkien parking spaces għal biebo. Eżatt. Għax ħatibda tik il-flus. So, speċi dejjem so gwadan tagħna, ħanieħu jien jekk ma ħanħu xejn mela. Kultant narawha Malta anki nipproteġu l-ispazji naturali għax importanti għat-turiżmu. Very true. Definitely, għax jekk ħansiru iktar milli aħna ġungla tal-konkrit, ma nafx jibqa' attrajenti f'Malta, mhux biss għalina mal-min jiġi iżurna. Imma għal darb'oħra qisu biex nirbħu l-argument irridu ndaħlu. X'se nieħdu f'dal każ it-turiżmu ovvjament huwa settur importanti ekonomiku. U di tinkwetani għax nirrepeti, qisu dejjem hemm the functionality of nature, mentri naħseb jekk naħsbu fir-relazzjoni tagħna f'termini ta' kura kif edna qabel, inti you care for something fl-aħħar mill-aħħar because you love it. Kont ngħid fil-fatt jekk inkun l-avukat tax-xitan għalfejn għandu importani, tipo għalfejn għandu importani mill-ambjent b'mod selfless. Għalfej. Rispondi jien? Ma nafx għadkomx għandi tweġiba jiena ma. Nirrispondi jenti. Nirrispondi. Għadniet naħseb. Għadniet naħseb. Tista' taħseb mhux problema. People are inherently, aktar milli ma taġobniex il-kelma inherently selfish, imma fl-istess ħin ukoll għax we have that survival instinct fina. Imma jien territani ħafna x'am like għala ma tistax like tammira xi ħaġa ġas biex ammirajta or whatever. Però il-counter argument huwa, naħsbu f'nies li għandhom pet ukoll pereżempju jew nies li jgħixu f'kuntatt dirett man-natura. Hemmhekk tibda tinduna li jisu they care for creation, they care for other creatures, mhux bil-forsa għax da sejtini xi ħaġa, imma x'inhi d-differenza hemmhekk hemm relazzjoni. Jiena naħseb we cannot love u care marbuta ma' love what we do not know. U waħda mit-traġedji ta' żmienna meta konna ngħix barra minn Malta fil-bliet il-kbar, kien hemm ħafna pereżempju tfal li qatt ma kienu raw baqra. Naħseb Malta stess fil-fatt, jekk ma tagħmel sforz tmur ċertu partijiet ta' Malta. Jien naħseb qatt ma rajt baqra Malta. Hemm aħna. Issa tgħidli Ġieli rajt baqra Malta. Ġieli rajt baqra Malta. Għawdex rajt ħafna baqra. Aħna kienu ħaduna tal-iskola. Ħadu biex naraw il-fikrizi. Naħseb qatt ma rajt Żgur li baqra hemm ħafna Malta. tfal jaħsbu li ħalib jiġi mis-supermarket. Darba kien hemm video. Ija, kienu saqsew fejn jiġu l-ħalifa, għallu bis-supermarket, jiena bek like, oh. Jekk inti m'għandekx din esperjenza diretta, huwa ħafna iktar diffiċli li inti tapprezza nirrepeti n-natura, l-annimali, għax huma, mhux għax ħajtuk tal-każ il-ħalib, you know.
So I think the disconnection with nature, issa s-siġar, l-annimali, eccetera, għandha wkoll il-konsegwenza. Li semmejt u kienek interessanti li semmejtu ħafna ir-relazzjoni. Għaliex kull ħlejqa, kull organizzazzjoni li teżisti għandha bżonn dik ir-relazzjoni, jekk m'għandix, jekk tonqos, jekk titlaq parti mid-dinja tieħu effett. U dejjem ovvjament għal-nuqqas mhux biex naraw fajnejna ma ħatkun għad-detriment tagħna wkoll. Ġifieri apparti għad-detriment tal-persuna jew organizzazzjoni ħlejqa oħra taffettwa lilna indirettament jew direttament. Ekku. Ġifieri jekk l-umanità diġà hija tara kollox bħala x'ħan igwadanja jien, qed tigwadanja 2 cents, 3 cents biex 10 years down the line ibnek jew ġiex ġenerazzjonijiet warajk ma jistax japprezza dik natura, ma jistax jieħu nifsew bil-fors ma nafx kif ħajispiċċaw il-qoddim, ma nafx kif ħajispiċċa jien il-qoddim jekk ħankun in our own lifetime. Bil-maskra sal-ossiġenu għaddej, ġifieri. Hija l-vidi ta' relazzjoni ta' everything is connected. Il-Papa Franġisku biex niġu ftit iktar b'mod espliċitu għat-talim soċjali tal-Knisja mhuwiex l-ewwel Papa li tkellem fuq l-ambjent, żgur. Il-Bibja stess titkellem b'mod differenti ħafna tagħma fuq il-ħolqien. Imma Papa Franġisku żgur li huwa dak li l-iktar tkellem f'dawn l-aħħar snin bħala papiet fuq il-bżonn li nieħdu ħsieb in-natura. Fl-istess ħin, li nsib interessanti hu li l-Papa qatt ma jitkellem biss fuq il-ħolqien, dejjem jitkellem fuq il-ħolqien u fuq ir-relazzjonijiet tagħna ma' xulxin. Għax hu qisu għandu dit-teorija li naħseb li hija iktar minn teorija li l-mod ta' kif nittrattaw il-xulxin ħajrifletti l-mod ta' kif nittrattaw in-natura. U l-mod ta' kif nittrattaw in-natura ħajrifletti ruħu fuq mod kif nittrattaw ma' xulxin. Ġifieri jekk ma' xulxin u jitkellem fuq il-kultura tal-iskart, ġifieri jiena nużak skont kemm għandi bżonnok u mbagħad narmik, literalment, utilitarian, ġifieri functional, l-istess nagħmlu man-natura. Naraw għadi, l-efficienz. U it's true, għax ukoll, tipo, jekk inti m'intix kapaċi tirrispetta biżżejjed lil xi ħadd ieħor jew lil sħabek or whatever, kif ħadd irrispetta anke mbagħad l-ambjent. U anke jekk taf li by doing X qed taffettwa l-ambjent, jekk ma jimpurtakx minn sieħbek tiġi tgħid, yeah, I don't really care. Ma jimportanix jekk sieħbi ħajbati, ma jimportanix minnu jibbati l-ambjent ukoll tiġitek. L-ħajja tkompli. Well, so it makes a lot of sense li we should start obviously by caring for each other first and foremost, as in a party. Għax if jien inħoss li bħala nies we are losing a bit the empathy towards one another. Fej qed niġu ħafna single-minded, x'qed jaffettwa lili, x'qed jiġri lili, kif ħankun aħjar, how can I get better, what can I do, għatib ta' affarijiet milli isma' jen inqala naqa' ġiex sekondi minn fuqi u nirrealizza li mhux jien biss u ma nistax inkampa bijin biss with that single-minded mentality. So there needs to be a change in mentality which will cause the ripple effect anka down the line. Liġiet li f'moħħi, Mirjam waqt kont titkellem kienet qisu li fir-realtà l-esperjenzi tan-natura qisu meta noħorġu u mmorru nimxu f'xi wiet mal-baħar, awtomatikament nifqu nkunu self-centered, ma nafx hekk l-esperjenza wiex intkom, imma jiena pereżempju vera nħobb il-West ta' Malta. Tipo fejn hemm l-irdum li tħossok naqatikka fin-natura. U dik l-esperjenza awtomatikament tgħinni nieqaf naħseb fuq in-nifsi, daqshekk, nieqaf naħseb fuq in-nifsi. So anke qisu d-distak minn dik l-esperjenza għax tant ngħixu f'atmosfera
ta' bini u li mingħajr dal-ftuħ, mingħajr dil-atmosfera, kind of, it keeps feeding into this mentality, mentri kieku namlu l-pass li nies u l-barra, probably sejn mhux biss la jkollna mental health level li ħarsu barra li surxin, imma anka automatikament it will get to our actions as well. Naħseb tejna nollu l-ħarsa tagħna, kultant. It ties with that li kollok relationship aspect. Ukoll With it, għax quite literally, it's a different kind of relationship, għax mux bħalmet għandek, for example, klip id-dar, fej you have a very ek relationship with it, imma il-fat li mor twaqqaft ġiex sekondi u qed tesperjenza l-ambjent, jew il-baħar, jew l-irdun, whatever, it is a form of a relationship fej in tight. Għal ftit id-diskors imma u le naħseb imma qed nitkellmu fuq relazzjonijiet. What about our relationship with God? In-natura tgħinkom intom fejn tidħol isu momenti ta' talb biex titolbu u fl-esperjenza tagħkom anki maż-żgħażagħ ma' sħabkom. Hija xi ħaġa li b'xi mod norbtu ma' relazzjoni tagħna mal-Alla? Ifhem. Il-ftitilu kemm darba propja jkollna, ma ftitilu kienet. Kellna irtir u kellna leksja divina, insomma konna nitkellmu nsejt kien eżatt it-topic fuq għax kien fil-flejt. Allora konna nitkellmu fuq il-ħallil tajb u l-ħallil ħażin u l-kunċett kollu ta' madwarhom. U mbagħad ovvjament ikollok dak il-ħin fejn tirrifletti ftit u taħseb hekk u il-post fejn konna kien diġà attrezzat ħafna mal-ambjent għax kien jgħid mal-ambjent innifsu, ġifieri konna din post naqgħu warrab, ma kienx hemm ħafna nies u hekk. U meta ħriġt qed fejn ħammur qed xorta nixtieq inkun għall-kwiet u dawn l-affarijiet u hekk. U ħriġt u eżatt fuq wara ta' dal-post hemm siġra tal-ħarrub kbira u deċidejt u tlajt fuqha. Ma waqgħax bik. Le. Speraw. Ħarrub importanti. Soda. Le, u kienet vera hekk li sa ċertu punt ikollok bżonn dawk il-momenti fejn tgħid kelli bżonn dal-mument għall-kwiet waħdi biex naħseb, anke jekk ma ħsibx fuq dik is-silta li kien hemm miktub jew ma ħsibx fuq neċessarjament Alla jew talb tiegħi ma' Alla jew relazzjoni tiegħi ma' Alla, ma kont qed naħseb u kont qed waħdi għaskit ma' dawk ma' dik l-erja li kien hemm madwari. Ġifieri x'ismu tiġri ħafna li ma nsibx jien biex nagħmilha ħafna drabi waħdi il għaliex minn hawn. U dejjem mat-toroq jew mal-binjiet jew. Allura il-fatt li jkollok 3 ijiem ikollok ma nafx ġimgħa tgħid ħammur, kwiet, waħdi hekk ikollok dawk il-ftit ħin. Ikollok dak il-ħin ta' relazzjoni mal-bnedmin stess għax inti qiegħed fin-natura mal-bnedmin, ma mbagħad għandek l-element li ħor tan-natura u hekk li nasabiħ. U ċertajna dakinhar ukoll għamilna mixja u mxejna u morna konna qegħdin ħdej il-baħar u fuq il-baħar u kien hemm l-irdum ukoll, so speċi għadda kollu li kont talenti u kienet vera sabiħa xi mbagħad kellna session tajba wkoll hemmhekk u speċi kien hemm il-kwiet toqgħod taħseb ukoll allura kollox ma kollox. Jien naħseb mhux kombinazzjoni li anke fil-Vanġeli ġifieri Ġesu stess insibuh kemm il-darba issa dan li bentalla so. Ma anki ju isu kien isib xi ħaġa, kien isib isu il-post ideali biex to reconnect with his father. F'xi post inwarrab jgħidilna l-Vanġelu. Isu hemm xi ħaġa hemmhekk li tgħinha. Issa tgħid li l-Alla hemmhekk biss insibuh ovvjament li le. L-Alla nistgħu nsibuh kull imkien. Imma il-kuntatt man-natura fuq livell qabel semmejna mental health fuq livell emozjonali, ma anke fuq livell spiritwali
naħseb hemm xi ħaġa essenzjali qisu ta' dal-ambjent, ta' dal-spazju, sejħolu hekk li jgħinna fuq id-dimensjonijiet fil-fatt qed insemmu d-dimensjonijiet kollha tal-bniedem, livell fiżiku, livell emozjonali, livell spiritwali. F'dal-aħħar sena u nofs, Nemswajen kienet jagħmel serje tal-laqgħat ma' gruppi differenti taħt l-isem Read Think Speak. U waħda mill-mistoqsijiet li konna isna qed nistaqsu nirrispondu bħala aħna u żgħażagħ kienet where do you encounter God? U waħda mir-riflessjonijiet li għamilna aħna bħala tim wara xi ftit minn dal-laqgħat kienu kemm kien hemm nies li semmew in-natura bħala l-post fejn jiltaqgħu mal-Alla. U aħna onestament mhux we were surprised by it, imma qisu ta' fint fi knisja tidra tisma' l-knisja, ir-risposta tkun il-knisja. U vera laqtitna, ħafna laqtitna jekk li kemm ħafna żgħażagħ minn gruppi differenti li ma semgħux il-laqgħat ta' qabel ġiel ma kellhomx ma kienx like we weren't influencing them in any way and they all said fin-natura. Probabilment għandna x'taqsam ukoll mas-smieħ ukoll mas-silenzju. Ekk ħanejt fil-fatt li għalija għax l-istess anke meta jkollna lezzju l-ewwel ħaġa nagħmel fil-quiet time da imur ħdej il-baħar. U għax hemmhekk ġest imkwiet u da and it helps għax ġenwinament għandek ħin fej ħrabt mill-istorbju tan-nies, ħrabt mill-istorbju tal-karozzi, kemm jista' jkun u ġest hemm il-kwiet. U tista' tisma' lilek innifsek taħseb. Għax, quite literally, konversazzjoni kontet nejda maħabib minti li meta niġu biex nitkellmu għazbis għana ċans dok iġġiex sekondi biex naħsbu. Għax għas tista tiqaf tismajlek nifsek taħseb bil-ġen kollu li jkun hemm għaddej madwarek. U bekk fej, if you have a clear mind, nejt jien, bekk fej ġenwinament tista tidħol aktar introspective u tgħid x'qed nisma' whatever is in. U propju f'dal-momenti li sfortunatament saru rari, dal-momenti ta' kwiet, ta' li nqataw, fejn indunaw kemm fil-fatt aħna il-ħin kollu fl-istorbju, il-ħin kollu. Kultant għax m'hemmx tagħmel, kultant naħseb inġibu fuq nfusna wkoll ta' jisu ċerti nies ma jafux joqogħdu sekonda fil-kwiet, jiġifieri jxellu xi ħaġa, jisimgħu xi ħaġa. Meta ninqataw hemmhekk nindunaw kemm xi ħaġa rari saret u min jippanikja jiena nifraħ. I feel like there was a theologian that said that silence is God's language. I don't remember who. Imma ġiri smajta li silenzju lingua tal-Alla. Biex nisimgħu, ġifieri hija essenzjali biex nisimgħu lilna nfusna kif qed tisma' lilek innifsek isma' l-kuxjenza kien poġġuha f'lingwaġġ ftit iktar reliġjuż. Tisma' lill-Alla, tisma' il-Papa għal darb'oħra jisemmi l-importanza li aħna nisimgħu l-għajta tan-natura. Għal darb'oħra għadha mal-bżonn li nisimgħu l-għajta tal-fqar. Imma jekk inti m'intix fis-silenzju ma tistax tisma'. Jiġifieri dik hija precondition għas-smieħ, inkella aħna balbuħna biss kif qed nagħmlu hawnhekk by the way. Fil-fatt konċerni meta ma nafu sontu fikru ta' xaħat iżid għaw jixel xi ħaġa u ngħidu tal-podcast. Eżatt. Imma hemm ħin għal kollox. Hemm ħin għal kollox. Nersqu lejn l-aħħar ta' ma qabel semmejt il-Bibja, semmejt pereżempju il-fatt li Ġesu kien imur jitlob f'post imwarrab. Ħaġa oħra li l-Bibja tgħidilna naħseb li għandha x'taqsam ħafna ma' dit-tema tal-ambjent, tal-kur tal-ambjent, hija li aħna bħala bnedmin hemm bżonn nirrispettaw il-limiti. Ġifieri dawn il-Ġenesi, eċetera, l-limitu li jpoġġi Alla li bniedem ma jirrispettax. It-Torri ta' Babel, tifakru, ntellaw tfakkarna il-mod kif qed immorru aħna Maltin dejjem ntellaw. Imma ovvjament hija storja, hija il-lingwaġġ tal-Bibja li jgħidilna bl-importanza li aħna nirrispettaw il-limiti. U l-kriżi ambjentali fil-fatt ġejja mill-fatt li aħna ma nirrispettawx il-limiti. Jisu
fid-dinja tagħna għandna din l-idea fażulla, gidba li aħna no limits. Li xejn bħala bnedmin personali u bħala soċjetajiet aħna nistgħu imma fil-fatt hemm limiti. U hemm limiti oġġettivi u hemm limiti li nirrispettaw kif qed qabel għax inħobbu. Hemm darba kien hemm definizzjoni ta' x'inhu dnub li vera oġbitni li kienet tgħid sin is not respecting the limits imposed by love. Ġifieri mhux għax xi ħadd qisu poġġini f'gaġġa, imma jiena nħobb il-persuna l-oħra mhux se naqbes ċertu limiti, mhux se nisfrutta l-persuna l-oħra. U l-istess ma' natura. Nista' nisfrutta natura fil-fatt. Il-bniedem għandu dal-poter li jisfrutta natura kif qed nagħmlu. Imma jekk inħobb nirrispetta daw il-limiti. Ma nafx jekk intom bħala żgħażagħ di ta' no limits, ma nafx ħossuhiex li kultant qisu il-kultura. Li kont ħanejt qed tgħid tal-limiti qisu bħal meta tħobb lil xi ħadd tieħu għandu their own personal bubble. So għandek il-personal space bubble. U jekk il-persuna tħobba u taf li they have their own personal space bubble, you're going to respect that. Saħna jekk għandna nħobbu n-natura, we should treat it with that. It has its own personal space bubble. Fejn mhux immorru and we're like, le. And we whip up it and we abuse of it. Or at the end of the day, it can only, as in anka, jekk ħanerġa, as in it's gonna be a bit selfish lejna, but it can only give us so much at the end of the day. Toġobni di tal-personal space. Aħna nħobbu, we're all people of personal space, bubbles slightly bigger, I think, than average. Li kien hemm ukoll hemm żewġ affarijiet l ħaġa kien punt interessanti li in-natura tadatta. Aħna dejjem neqgħdu biċċa u l-natura tipprova tadatta lina, dejjem hekk fejn minnhom ma nafx hekk hux inti u inti Mark semmejtu li hemm il-konkrit u interessanti li minn konkrit biċċa pjanta xorta se toħroġ. U hija interessanti li dejjem tadatta u anke l-bniedem stess jadatta b'mod u maniera differenti ovvjament, imma għalih innifsu fej eżempju ma nafx kien hemm xi riċerka milux li kienet tgħid li għaw trabi li qed jitwildu issa peress li aħna l-ħin kollu inklinati fuq il-mobile qed toħroġ għadma ġdida fuq il-wara tal-għonq li dejjem interessanti li dejjem qed jevolvu u n-natura dejjem issa timxi magħna. Ġast imbagħad ovvjament jidħol dak li semmejna diġà ħafna il-limitu u r-relazzjoni li titkun taf fejn hu l-limitu eżin jekk ħatibqa' sejjer bir-rata maġġa li sejrin l-affarijiet kollha xi darba xi ħaġa ħajjiġri u mhux ħajjirnexxi li nibqa' nadatta għal dak kollu li qed tipprova tagħmel inti, allura x'ismu. U limiti tal-bniedem hemm ħafna ġifieri jekk ġast tħares lejn eżempju jiena nnifsi kelli esperjenzi fejn fl-oratorju stess eżempju tant kemm hemm affarijiet tista' tagħmel u tant kemm nieħu gost nagħmel affarijiet li tispiċċa il-limitu tittara minn fejn ħajjiġi u 5 gruppi plus l-iskola plus l-affarijiet tiegħi personali, ġifieri kien hemm ħafna affarijiet għaddejjin u xi ħaġa kellha tagħti. Sfortunatament kienu dak iż-żmien għal dik is-sena l-eżamijiet, allura spiċċajt tantx mort tajjeb kelli nerġa' nibda u tibda tinduna li hemm limitu sa fejn tista' tasal, allura diġà hemm limitu f'dak l-ambitu ħaseb wara l-ambitu tagħna, ir-relazzjoni tagħna mal-ambjent, eċetera. There are the planetary boundaries, literalment. But human, exactly. There are the planetary boundaries and the human and the person. So, f'stessin kif qed inti natura reżiljenti, li b'xi mod affaxxinanti kif tipprova kważi teqrida u xorta b'xi mod it survives. Imma ovvjament id-dannu, il-ħsara, issir xorta. And that can only adapt so much. Għaxon bat kollox għandu il-breaking limit tiegħu, tipo
tfakkarni in like a physics law fej għandek like Hooke's law, elastic limit. Eżatt, anke naħseb If you stretch a spring too much, it won't return back to its original place. So jekk l-ambjent we stretch it too much, avolja ngħidu adatta imma adatta fl-immat. At what cost? And that's what caused we the should know adapto. this as well because burnout isn't like that is what burnout is. No, when Not you're respecting the limits. not respecting your own limits to the point where it's the point of no return. It takes so much more energy to get back into a functional spring. U daħar punt fuq di tal-personal boundary ta' xorġitni ħafna. Jina forsi xi ħaġa tiegħi ta' ma anki min jipprova jħossib l-ambjent kultant hekk tagħtini fajni ħafna li jekk hemm pereżempju biċċa art fil-kampanja. Ngħidu le mhux se nibnu ta' imma ħan irranġawha. Ħalliha. Ġifieri sometimes hemm kampanji sħaħ anke barra minn Malta, rewilding the wild. Let it be wild. Għaliex trid tirranġa, għaliex trid tintervjeni. Ħalliha, ġifieri the wildness in itself, respecting this bubble. I think is a sign of respect. Hemm livell ta' umiltà fis-sens li M'għandux nintervjenu fuq kollox. you don't need to control literalment ma nekx għafej kollha kontroll and that requires you to be humble in front of the reality. Li ovvjament it's easier said than done. Għalmenu jiena hekk insib bħala imma Control. li l-umiltà hija as in I don't know if you can see the papers in front of me but I like my control. Yes. We all like it. Imma li we let nature be, basically. Naħseb wasanna fl-aħħar ta' dan il-programm. John, Miriam, grazzi ħafna tal-li kontu magħna, tal-konverzazzjoni. Taħsibiet. Eżatt, komplu nawguralkom ħafna fil-ħajja personali tagħkom, fil-ħajja tal-istudju, fil-ħajja tal-oratorju, varjata ħafna minn dak li smajna issa fil-konverzazzjoni u qabel ukoll. Żgur qed tagħmlu ħafna ġid, jalla tkomplu tagħmluh bl-istess entużjażmu u tbissima. Grazzi. Thank you. I'll see you next time. See you next time.